Dik li kienet fabbrika tal-ġelatina setet tispiċċa maħżen tal-lob tan-nar fuq sit ta' importanza ekoloġika. Il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli mill-bidu kien kontra proġett propost mill-Ministeru tal-Intern, tant li fis-7 Ottubru 2009 ressaq formalment l-oġġezzjonijiet tiegħu quddiem il-MEPA. Fosthom kien hemm li l-proġett se jsir fuq sit dikjarat bħala Natura 2000 filwaqt li ma sar l-ebda studju dwar l-eventwalità ta' trasportazzjoni tan-nar. Ftit tal-jemilu l-MEPA ħabbret il-proġett ma kienx approvat, bis-sindku ta' Ħaddingli Ian Borg jesprimi s-sodisfazzjon tal-Kunsill Lokali. Ta' sodisfazzjon għalina bħala Kunsill Lokali waqafna dan il-propost proġett min-naħa tal-Gvern ċentrali sabiex jibni dan il-maħżen għall-lob tan-nar kollu ta' Malta u Għawdex. Kunsill Lokali kien waħdu sabiex iwaqqaf dan il-proġett u b'sodisfazzjon ngħid illi bil-raġunijiet illi ġibna, bil-raġunijiet validi, irnexxielna waqfu dan il-proġett għal ġid tad-dinglin kollha, tan-nies li jiġu jżuru dawn l-inħawi kif ukoll tad-dilettanti kollha tan-nar Maltin u Għawċin. Ironikament qabel il-Gvern propona dan il-proġett, il-Kunsill Lokali kien għadu kemm ħa nofs miljun euro fondi mill-Unjoni Ewropea biex fl-inħawi isir Heritage Trail. Fost l-oħrajn se jkun hemm post tal-fotografi li jridu jiġbdu l-veduti sbieħ fuq l-irdum. Is-sindku semma wkoll minn proġetti li tnejn minnhom huma lesti fejn qed jitnatfu numru ta' passaġġi pittoreski biex dawk li jżuru l-lokalità igawdu sbuħija tal-ambjent naturali.